Għalija kienet ġimgħa sewda għad-demokrazija. Kienet atmosfera tal-biża' u kienet tal-biża' għaliex il-protagonist fiha kien il-Prim Ministru nnifsu. Kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija illi daħal wara qam jitkellem u l-Prim Ministru qallu bir-raġun qallu x'jiġifieri inti tagħmel dawn l-akkużi kontra deputat meta inti mir-rapport ħariġt biċċa minnu biss. Ippubblikah kollu. Mela tiġi taqbad parti minnu u aħna ma nafux fuq xiex qed jitkellem għax ir-rapport qiegħed għandu u takkuża deputat. U qallu jew is-sostanzja jew kellha irtira. U qallu wkoll, allura kollox dan ir-rapport aħna li interessana grant mhux ta' min mhijiex imma ta' min hi. U kellu raġun. U kellu raġun. Ġifieri dik hija intervent anke li għamel Dr. Delija illi jiena apprezzajt ħafna u kellu jkun il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija illi jmur il-qorti jiftaħ kawża biex tiġi pubblikata kollha. U hawn ir-responsabbiltà kbira min-naħa tal-Avukat Ġenerali illi jaf li l-Prim Ministru għandu interess jagħti kopja sħiħa lilu u lil kulħadd iħallih fl-ama. B'xejn l-Oppożizzjoni ilha titlob għar-riżenja tal-Avukat Ġenerali minn qabel l-elezzjoni taħt it-tmexxija tiegħi u anki llum taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija. Għaliex mhijiex responsabbiltà. Messaġġ tiegħek lill-attivisti biex ikun hemm oppożizzjoni waħda maquda kontra dan il-gvern. Bla dubju, u maquda għandha tkun għaliex aħna naqblu fuq dawn l-affarijiet kemm aħna fil-Partit Nazzjonalista mhux b'ħafna ħmerijiet illi jgħidu fuq firda u mhux firda.